torri b'tul ta' 46 metru, armat b'1448 single shots li mistenni jagħti spettaklu sinkronizzat għal madwar 25 minuta. Dan it-torri speċjali inħadem fuq perjodu ta' sentejn mill-membri tal-Għaqda tan-Nar Santa Marija tal-Imqabba bħala parti mill-attivitajiet biex jitfakkar il-50 anniversarju mit-twaqqif ta' din il-Kamra tan-Nar. Dan it-torri kien imbena għal festa ta' sentejn ilu, iżda wara s-suċċess kbir li kellu ġie deċiż li jerġa' jittella fuq skala ikbar, hekk kif it-tul totali tat-torri kiber minn 30 metru għal 45 metru. Dan se jgħin ukoll biex il-Kamra tan-Nar tipparteċipa fi sfida biex jitwaqqaf ir-rekord nazzjonali għall-akbar wirja tal-lob tan-nar fuq skala vertikali, rekord li se jkun verifikat fil-ġurnata mir-rappreżentanti tal-Malta Records. Tkellimna dwar dan it-torri ma' Josef Camilleri, il-licensee tal-Kamra tan-Nar u l-President tal-Għaqda Maltija tal-Piroteknika. Ħajkonna dan it-torri li hawnhekk hawn faċċata fej s-soltu konna namlu 30 meters, is-sena żidnielu 16 meters oħra, ġi 46 meters. Ħan nippruvaw niksru tentattiv ta' rekord tal-Malta Records nazzjonali. Ma dan hemm ħafna elementi oħra ta' nar tradizzjonali Malti u fej jkun hemm display ukoll oħra li tieħu madwar 25 minutes li jkun hemm ħafna shapes ġafija u ħafna forom ta' bebbux u blalen jimxu. Flimkien ma' dan it-torri se jkun hemm ukoll funtana tan-nar b'diametru ta' 48 metru. Tkellimna mal-PRO tal-Kamra tan-Nar Jeremy Merċieqa dwar il-programm tal-lob tan-nar li se jittella fl-okkażjoni tal-Festa ta' Santa Marija. Ħanibdew ġifieri b'introduzzjoni tal-affarijiet u l-attrazzjonijiet li l-Għaqda tan-Nar Santa Marija żanżlet matul dawn il-50 sena, fosthom il-murtar tal-Bejq ma jidhrux u xi disinni oħra bħal Nome Marija. Wara hemm ser inkomplu diversi show sinkronizzati ma' mużika li ser jinkludi fihom dan it-torri li hawn warajja. L-ispettaklu tal-lob tan-nar inklusi l-ħruq ta' dan it-torri se jsir nhar l-Erbgħa li ġej l-14 ta' Awwissu.